Juventus Club vera mora Birkirkara, Juventus 4, Zenit 2, għanu mara lil Duncan Muscat hawnhekk. Duncan, għal dawk li ma jafux inti hawnhekk kont għamilt żmien fil-kumitat. Żmielu iva kont fil-kumitat hawnhekk forsi nasib għamilt 4 snin bej is-sena 2000 u l-2004. Ġifieri. X'kien li qolti jak hemmhekk? Jek niftakar għajlek, naħseb li kont etnejn fil-accounts dak iż-żmien. Ma kien hemm xi attivitajiet li ovvjament kont nidħol għalihom u kont ngħin il-kumitat il-kumitat għal-avalja kun hemm ir-ruoli kulħadd jien xulxin ngħidu. Naħseb li bqajtu l-istess, anzi. Huwa tim il-post li huwa l-klabb sbieħ ħafna dak iż-żmien law kbirtu sabiħ, forsi m'għandniex biċ-ċans li niġi kull taħat jew nisperaw kun erba'. Minħabba Champions League biex nara l-logħob, imma hawnhekk sebaħtu post sabiħ ħafna. Vera trenti. Dawk il-kummenti. Ovvijament l-ela kont hawnhekk kont magħna segwejt il-logħba. Ġibtu kollha biex nasib li ma neġri. Ifimni, qegħdin naraw l-istess players jilagħbu però qegħdin naraw Juventus differenti fil-Champions League. Jien naħseb id-differenza hija qed tilgħab bil-qalb illum. Illum qegħdin jilgħab bil-qalb. it-tattika ta' Allegri li ma taqrax gol u tuskurja wieħed u tiddefendi logħba sħiħa biex iżomm il-vantaġġ biex tieħu 3 punti. Illum ma rajniex, rajna logħba sabiħa, logħba li aħna chances il-tim tal-Zenit tajnjom ma maħna għax autogol u kif qal bit-Taljan għastaka la spina fl-aħħar u ħallu it-tieni gol ma deru Juventus, deru midfield tajn ħafna u l-attakkanti jgħinu xulxin u l-izbaħ xena naħseb meta skira Morata u kulħadd qabisuq biex jifraħ. Għax kellu bżonn dik il- U tur il-laqda li hemm. Jista' jkun li għamlet effett da il-ritiru li qegħdin għaddej minnu bħalissa? Għal-ħarġ ma għamilx effett naħseb jien, għal-ħarġ ma għamilx effett. Plus qed nara qed jitwielet kaptan ġdid tal-Juventus l-Għaddu. U s-simbolu ta' meta skorja ta' Platini ta' Tokyo qed jurina kemm jixtieq jieħu ridni tat-tim u jekk għax kan għal-qoddim fej il-klab tagħna. Eżatt. Għal-replit importanti. Għax bidek informazzjoni bida Allegri bija llum? Kull formazzjoni hija differenti, kull formazzjoni minix ċert, ħajdlek hekk għax meta fit-tiniħa fid-daħħal il-Ferraris bħal Chiesa, bħal Quadrado, bħal nies li jimxu inti tbeżżaħhom il-difiża tal-tim ta' kontra. Kont tħalli xi ftit ammunizzjoni fuq il-bank. Il-fatt li ħarġu b'qalbhom ħarġu dik ir-rawa f'ħalqhom biex jirbħu naħseb illum seta' kwalunkwe plejer. L-importanti jkollok l-intiża bejn players u kulħadd jiġbed ħabbel wieħed biex niskorjaw u nirbħu. U nipproteġġu ovvjament il-lasta. Ovvjament issa il-passaġġ fil-Champions League huwa sigur, għandna ċans kbir nispiċċaw l-ewwel post ukoll. Imma nagħmlu ċerti li il-passaġġ għaddejna. Issa ovvjament nhar is-sibt hemm il-logħba kontra Fiorentina. Ibsa. Draw jew telfa taħseb ikun pass lura mbagħad nerġa'? Iva. Jidjibru issa. Jidjibru evalwit wara xulxin biex jieħdu kuraġġ u jemmu fihom innifishom għax dik hija l-problema. Tim tajjeb, tim kbir, jekk tara timiet l-oħrajn, ismijiet bħalma Juventus ftit hemm. Għala squadra semmi players, għandna 4 players li jrebħu l-kampjonat Ewropew f'Wembley. Għandna players li ġabu first team mal-Brażil, first team mal-Ispanja. Il-talent hemm qiegħed, ġifieri dar li jiġġelja bejniethom u tim rebbieħ. Li on the paper da għalija huwa tim aħjar minn ħafna timiet oħrajn. Misna naslu fl-ewwel erba' żgur. Għal ħares li tkun ta' skandlu għalija. Eżatt lek, kun naħseb fil-staġun li wieħed ta' min jinsi u xek. Grazzi ta' kummenti tiegħek, grazzi tal-li ġejt issib il-logħba magħna hawnhekk, grazzi tal-li segwejtuna, aħna appuntament tagħna magħkom huwa nhar is-sibt kontra Fiorentina. Grazzi ħafna.